U l-lejli tajjeb. Kontroversja oħra li nqalet dil-ġimma kienet, forsi inti kontu għetim dawk il-50,000 ruħ li rajt il-filmat tal-oqbra miftuħin fl-Addolorata u inkwetajt. Dominic Briffa kien iċ-ċemiterju, dil-ġimma filmja bil-mobile tiegħu ħafna oqbra ħdejn xulxin, għandna anke ritratti mhux qed nuru l-filmat għaliex huwa forsi grafiku wisq. Waqt il-filmat jinstema' jtoqgħodu attenti ħbieb għaliex dawn kollha lestewhom għalina minħabba l-virus kienet jgħid. Dak il-filmat xteret ħafna l-aktar minn nies li ħasbu li diġà hemm ħafna nies morda jew mejtin u mhux qed jgħidulna u qed jaħseb li il-gvern qed jaħseb li se jmutu ħafna nies u qed jippreparaw biex jitfnuhom. Aħna mill-ewwel batna l-mistoqsijiet lill-awtoritajiet u dawn kienu l-mistoqsijiet li batnilhom. Lill-gvern baqednilu kemm infetħu oqbra huma oqbra ġodda użati privati jew tal-gvern. Għalfejn infetħu din hija prassi normali. Jekk għal ħares qatt li mxija tikkawża ħafna mwiet, tikkonsidraw li dawn l-oqbra jintużaw biex jindifnu n-nies li jkunu mitu bil-virus u diversi familji qalulna li l-oqbra tal-familjari tagħhom infetħu mingħajr ma kienu avżati. Qed ngħid hekk għaliex imbagħad aktar tard matul il-ġimgħa ħareġ dan il-filmat. Meta niġu lura mill-filmat ngħidilkom x'irrispondewna l-awtoritajiet. Nkellimkom fuq l-oqbra tal-gvern li nqalgħu l-ġimgħa l-oħra. Meta jkollok l-eżistijak qegħdin hemmhekk. Meta jkunu ħajnqalgħu taċ-ċimiterju dejjem jibgħatu tra b'avviż min ħasseb il-funeral u tal-funeral jafża il-familja tagħhom ħalli jkunu jafu x'ħajamlu bih. Issa, daw qabdu u qalgħu kollox mingħajr avviż ta' xejn ma kenniex avviż u kien l-avviż missieri mhux qed imħallat ma' ħadd ieħor. Qothom fuq 8,000 qabbar. Diġà ħriġna 4,000 euro qegħdin fuq konvenju għamilnieh sentej ilu. Ħanieħduh fl-aħħar ta' Novembru. Biex issa ħajkolli qabbar vojt bil-labbi ta' fuqu ta' missieri u missieri ħajkun imħallat sirna nafu minn fuq il-Facebook. Hekk sewwa min ħajerfa' responsabilità fuq issa di. Din kienet ir-risposta tal-awtorità. It-tindif tal-oqbra jsir b'mod ġenerali meta jkun hemm bżonn matul is-sena. Fil-komun fl-Addolorata jsir ukoll dan it-tip ta' xogħol biex il-gvern ikun jista' jilqa' l-obbligu tiegħu li jkollu post fejn jista' jidfen persuni li ma jkollhomx qabar privat fejn jindifnu. Dan isir b'mod regolari fl-ewwel kwart, fl-ewwel 3 xhur tas-sena u jsir kull sena. Rigward l-oqbra tal-komun, persuni li jkunu avżaw li kellhom l-intenzjoni li jitraxferixxu l-fdalijiet tal-mejtin tagħhom jew miżmuma. Skużawni, rigward l-oqbra tal-komun, persuni li kienu avżaw li kellhom l-intenzjoni li jitrasferixxu l-fdalijiet tal-mejtin tagħhom ġew miżmuma f'oqbra ulterjuri biex dan ikun jista' jsir. Hija responsabilità tal-familjari tal-mejjet jew il-mejta li jinforma qabel ma jgħaddi sentejn mill-mewt ta' dak l-individwu li jkun indifen fil-komun tal-gvern b'din l-intenzjoni. Ix-xogħol jista' jsir f'kull ċimiterju tal-gvern skont il-ħtieġa. Fil-preżent it-tindif ta' ċimiterju tal-Addolorata jaqa' taħt ir-responsabilità ta'